Merħba għal program reġjuż dawn il-ħajja. Smajna u rajna diversi drabi dwar id-dritt tal-Madonna fid-dinja. Kienu okkażjonijiet ta' ferħi għaliex il-Madonna ġiet ġewwa id-dinja, però kienu wkoll okkażjonijiet ta' nikhet minħabba l-messaġġi sikwiet ibsin u anke xi twissijiet li huma assoċjati ma' post u ħin partikulari meta deret hi jew inkella li jingħad li deret hi. Però ħafna minn dawn il-messaġġi għandhom tifsira iktar vasta u japplikaw anke għal żminna llum. Illum serin nitkellmu dwar dik li qed li kienet dera tal-Madonna ġewwa ir-raħal ta' Medjugorje ġewwa Jugoslavja. X'kien il-messaġġ tagħha hemmhekk, għalmenu x'ingħad li kien il-messaġġ tagħha hemmhekk? X'iħossu dawk li jmorru biex iżuru dan il-post? Kemm jaffettwaw ruhom fil-fidu tagħhom? X'i tajt il-Knisja dwar id-deritt tal-Madonna anke f'Medjugorje? Dawn id-deritt huma importanti għalina għat-twemmin tagħna. Dan huwa s-servizz speċjali qed nippreżentawkom illum dwar id-deritt tal-Madonna f'Medjugorje Jugoslavja. Għajem ħafna interess fuq skala internazzjonali u lokali imarbuta ma' Medjugorje. Ir-raħal fil-Jugoslavja fejjenat li għal dawn l-aħħar żaslin ilet del-Madonna ta' kuljum lill-grupp ta' Zaza, messaġġ uġenti ta' konverżjoni u paċi għad-dinja kollha. Sa issa huwa kalkulat li marru 16 miljun persuna fosthom Maltin. X'jaħsbu xi Maltin li żaru dan il-post? Xi ġalek tmur f'dan ir-raħal ta' Medjugorje? Jiena sakemm mort l-ewwel darba domt naħsibha ftit għax għall-ewwel ngħid id-dritt ma tgħidx każ meta qrajt fil-ġurnali dam snin jiġifieri li għaddew qabel ma bdejt nieħu interess. Però mbagħad kont rajt film fuq Medjugorje fuq it-television u kien impressjonani u bqajt naqra bdejt naqra anki kotba miktuba minni illi kienu qegħdin isegwu din il-ġrajja mill-viċin u l-kurzita bdiet tikber. Waslet is-sena Marjana u minflok ma mort f'Santwarju Marjan iddeċidejt li mmur f'Medjugorje u nara li hija nnifsi x'kien qed jiġri hemmhekk. Mindu mort hemmhekk ngħid id-dritt id-dubji tiegħi marru. Malli wasalt hemmhekk tant ħassejta qawwija il-preżenza tal-Madonna illi ma baqalix dubju jien personalment. X'effett ħallet fuqek din il-ġrajja li qed isseħħ f'Medjugorje u temmen li Madonna qed tidher ta' kuljum disa snin sħaħ? Iva, nemmen ċert ismu, l-effett li ħallet fuqi illi jiena stess surprise. Illi meta smajt bis-sawn l-ewwel li qed ċattajta bil-qalb kollha li qatt ma kont niġi mċaħħat minn xejn. Jum babdejt insum ħobsu il-ma dabtejn fil-ġimgħa. It-tieni dik il-kalma li ġiet fija u fil-familja tiegħi illi laqqas qatt kont noħlomha. Taħseb li d-dinja għandha bżonn dawn id-deriet jekk għandha bibji, knejjes, talim u mezzi oħra? Dawn id-deriet il-dinja naħseb li għata għandha bżonnhom. Għandha bżonnhom għax id-dinja materjalista wisq illum il-ġurnata. U b'dawn id-deriet aħna nissaħħu u nikkonvertu aktar biex induru lej il-mulej ħalliq tagħna. Kien fl-24 ta' Ġunju 1981, meta grupp ta' Zaza ġew irrapportati li raw il-Madonna fuq waħda mill-għolijiet ġewwa Medjugorje Jugoslavja. Huma jgħidu li l-Madonna tiġi ta' kuljum fuq sħaba, libsa gris, veru abjad, u bi 12 stilla ma' rasa. Fil-miniet u f'xi festi oħra tiġi libsa d-deb Ġesù Tarbija. Tiġi bħala s-sultana tal-paċi u hija tixtieq il-25 ta' Ġunju tkun iddedikata għaliha. Iż-żgħażagħ jgħidu li l-Madonna ġiet sabiex twissir id-dinja, sabiex treġġa' lid-dinja kollha għat-triq it-tajba li twasal antalla. Il-messaġġ prinċipali huwa ta' paċi, il-paċi fil-familji, fis-soċjetà u fl-individu. Il-paċi li titkellem fuq għall-Madonna mhix il-paċi tal-bniedem, iżda l-paċi ta' Alla. Li tiġi fuq l-umanità kollha jekk id-dinja tikkonverti. Iż-żgħażagħ jgħidu li l-Madonna tridna nitolbu aktar u aħjar
u li nsumu darbtejn fil-ġimgħa fuq ħobs u ilma, l-aħjar mod. Il-Madonna qaltilhom li bit-talbu bis-sawm jistgħu jieqfu l-gwerer u jiġu sospiżi liġijiet naturali. Il-messaġġ tal-Gospa kif inhi magħrufa l-Madonna bil-Kroat huwa ta' rikonċiljazzjoni u sabiex il-bnedmin jgħixu l-Evanġelju. Xi wħud miż-żgħażagħ jgħidu li raw il-ġenna, il-Purgatorju u l-Infern. Jgħidu li l-Madonna qed tittihom 10 sigrieti kull wieħed li għandhom x'jaqsmu mal-umanità u d-dinja. Jgħidu li fis-sigrieti hemm xi kastigi li jistgħu jiġu evitati bit-talb u bis-sawm. Wieħed mis-sigrieti ġie magħruf dan hu li l-Madonna sejra tħalli sinjal permanenti fuq l-ewwel għolja li deret meta jieqfu id-darijiet. Is-sigrieti l-oħra sejrin jitħabbru lid-dinja 10 tim qabel ma jseħħu l-avvenimenti konnessjoni magħhom. Hu rrapportat li f'Medjugorje deru ħafna sinjali bħax-xemx id-dur u sinjali oħra straordinarji. Sinjali li skont ma ġie rrapportat fuq il-gazzetti komunisti tal-Jugoslavja huma bla spjegazzjoni. Il-viżjunari jgħidu li s-sinjali jsiru għal min ma jemmix. L-insara għandhom ikunu sinjal għal ħadd ieħor bil-mod li jgħixu. Interessanti hi li f'Medjugorje ma jmorrux biss insara, iżda ġnus oħra b'reliġjonijiet differenti. Għalkemm hemm dan it-tqanqir kollu, l-isqof ta' Mostar li għall-bidu kien favur din il-ġrajja u għall-kollox kontra. U għalih dak li qed jiġri f'Medjugorje huma ħmerijiet. Ir-rapporti tal-Kummissjoni tiegħu ħarġu riżultat li ma kienx favorevoli. Biss huma poġġiet il-każ fidejn kummissjoni episkopali. Magħmula mill-isfijiet kollha tal-Jugoslavja li qed tistudja l-każ bir-reqqa. Sadattant, Mariologisti magħrufa bħal Laurentin o Carol, Bonbaltassar u oħrajn kitbu li minn Medjugorje ħireġ ħafna frott tajjeb u jaraw din il-ġrajja mill-lenti favorevoli. Biss x'inhi l-attitudni uffiċjali tal-Knisja u kif taħseb fuq dawn id-darijiet? Pożizzjoni uffiċjali tal-Knisja dwar id-darijiet rapportati ta' Medjugorje. Il-Knisja hija favur dak kollu li jista' jgħin id-devozzjoni tal-fidili. Dak li toqgħod attenta il-Knisja hu biss li ma jkunx hemm eżaġerazzjonijiet jew inkella illi rivelazzjonijiet jew messaġġi privati bħalma huma dawn ta' Medjugorje ma jittieħdux bħala xi ħaġa pubblika għal kulħadd. Jiġifieri anke jekk il-Knisja tasa la konklużjoni li m'hemm xejn arriqi f'din il-ħaġa, il-Knisja ma tagħmilhomx tagħha dawna, imma biss tippermettihom. Tippermettihom għaliex jgħinu d-devozzjoni tal-fidili u jqawwu l-fidi tal-insara. Jekk kif ingħidu il-viżjonarji l-messaġġ huwa urġenti, għaliex il-Knisja ma tarrafx lill-fidili dan kollu? Għar-raġuni li għadik hemm semmejt ma tarafhomx hi b'dan kollu li qed jiġri għaliex hi l-Knisja ma tista' qatt dawna il-rivelazzjonijiet u dawn l-apparizzjonijiet tagħmilhom tagħha. Il-Knisja il-dover tagħha hu li twassal il-missaġġ ta' rivelazzjoni lill-fidili. Issa f'dawna l-apparizzjonijiet m'hemmx rivelazzjoni imma jkun hemm xi messaġġ privat. Privat ma jfissirx li għal-persuna waħda jew tnejn, jista' jkun għal kulħadd, imma mhux uffiċjali. Alla dak ma jidħolx fil-kompitu tal-Knisja. Il-Knisja jekk tara li dan qed ikun għal ġid, alla tippermettih. Jekk il-Knisja tinduna illi hemm xi erq jew kella li xi ħadd qed jitħaq bin-nies u qed jqiegħda b'dawna li kim sejħa apparizzjonijiet għal xi skop mhux spiritwali imma ta' interess individwali, allura twaqqafhom. Issa bħalissa l-Knisja qiegħda tistudjhom dawna biex tara jekk hemm xi ħaġa kontra tagħhom. Imma sakemm ma tiskopri xejn li huwa kontrarju għall-fidi u għall-reliġjon, il-Knisja tippermettihom. Issa aħna x'għandna nemmnu? Nemmnu dak kollu li jinsab fil-Vanġelu.
U fil-fatt mill-istudju bir-reqqa li sar u għadu qed isir fuq il-klim ta' dawn it-tfal li suppost iridlhom il-Madonna ma riżulta li hemm ebda kontradizzjoni bejn it-tagħlim tal-Knisja uffiċjali bejn dak li għallem il-Vanġelu u dawk li qed jgħidulna dawn it-tfal li qaltilhom il-Madonna. So, nafu li l-Madonna deret Flordes u Fatima fost l-oħrajn, għaliex id-deret u xi kriterja tuża l-Knisja biex taraf dil-verità? Id-deret li saru Flord u Fatima u f'xi postijiet oħra huma deret illi suppost illi saru. Il-Knisja ma tikkommettix ruħha illi saru ta' bilħaq dawn id-deret, imma l-Knisja qed tippermetti il-pellegrinaġġi anke uffiċjali minnaħa ta' dioċiżijiet u l-isfijiet għaliex hija soddisfatta li m'hemm l-ebda nganni fihom dawna. Minnaħa l-oħra fl-istess ħin hija soddisfatta wkoll illi qed isir ħafna ġid permezz dawn il-pellegrinaġġi li qed isiru f'Fatima u Flord u f'postijiet oħra, allura tippermettihom u tinkoraġġihom. Però ma tagħmilhom qatt tagħha, il-Knisja ma titħolx fil-meritu tagħhom. Issa Medjugorje għad ma wasalniex għal dan il-grad ta' approvazzjoni minnaħa tal-Knisja, però edha tippermetti li jsiru wkoll pellegrinaġġi mhux b'mod uffiċjali u sakemm ma jkunx hemm xi sinjali li hemm xi ngann jew kellha l-isfijiet li qegħdin jistudjaw dawn l-apparizzjonijiet ma jsibux, ma jiskoprux li hemm xi ħaġa li mhux minna jew xi ħaġa li ma taqbilx mal-Vanġelu, allura dawna il-pellegrinaġġi jkomplu jsiru u fil-fatt qegħdin iħallu frott spiritwali mhux kbir imma straordinarju. Jiena stess kont hemm rajt bajnejja u kull min imur Medjugorje jirritorna bniedem inbiddel, bniedem konvertit. Jiġifieri xi ħaġa supranaturali hemm żgur. Fil-Bibja u fl-istorja tal-Knisja nafu li Alla uża d-deriet bħala mezz li jwassal messaġġ lill-poplu tiegħu meta jkun fit-tiġrib. Aħna nafu li preżentement id-dinja għaddejja minn ħafna taqlib, mar serju, instabilità u vjolenza. L-ewwel effett li ndunajt bih fil-post stess illi il-Madonna f'Medjugorje donna qiegħda għandha funzjoni differenti ftit minn ta' s-soltu. S-soltu narawha pjuttost bħala omm l-umanità, m'nix qed ngħid illi mhijiex l-omm, però jiena laqtitni li qed tagħmel hemmhekk huwa tgħallem li d-dinja tagħna tal-lum x'għandha bżonn biex terġa' lura lejn Alla. Forsi laqtitni b'dan il-mod għax jiena għalliema u sibt li l-Madonna qiegħda prinċipalment bħala għalliema f'Medjugorje. Dan ir-raħal żgħir bidlitu rnexxiela tibdlu fis-skola fej permezz tal-messaġġi qiegħda tenfasizza ċertu temi li huma importanti. Din il-mawra tiegħi f'Medjugorje ħallet effett kbir fil-ħajja tiegħi. Ħassejt li iktar għandna nduru lejn it-talb, iktar nitolbu bil-qalb, speċjalment mal-familja. Fatt ir-rużarju nippruvaw li ma naqtawx, ngħidux kuljum. Minn hemmhekk ġejna b'dik l-idea li insumu darbtejn fil-ġimgħa. Qed nagħmlu xi penitenzi wkoll u l-ħajja hija aktar ferriħa bħalissa. Nixtuq nifurmawkom illi f'Jannar li ġej Television Malta għandu ħsieb illi jippreżenta dokumentarju mħejjim il-BBC dwar dak li huma qed jitqisu bħala d-deritt tal-Madonna ġewwa Medjugorje fil-Jugoslavja. U issa ngħaddu għat-tieni servizz li għandna għalikom illum huwa servizz qasir li nistgħu nseħħulu bħala kartolina tal-miliet. X'inhu l-ispirtu tal-miliet għal ħafna fostna? X'fisser il-miliet għalina? X'qed niċċelebraw it-twelid ta' Kristu mill-ġdid jew kellha festa ta' ferħ u ċelebrazzjonijiet? Mela kartolina tal-miliet għalikom.
that nobody will share. I guess there ain't no Santa Claus. I don't flirt, I don't dance, 'cause I don't get a chance. I guess there ain't no Santa Claus. Jingle bells, wedding bells, ring so merrily. But jingle bells and wedding bells never ring for me like a clock. Alexin Walesper Talmilit. Yani spiritu talmilit, lo haja jeta jisna tasidna Jesu Kristu. Li t-twalita Kristu, li nibnuha ja ġrida dejjem, għall-aħjar. U jini xtiqna mela appelli zazax, dawk li huma marbin minn Alla, speċjalment, għaw mil-Knisja, li mingħajr Alla ma nistgħu nagħmlu xejn. Fair, u insomma, kull ħadd jagħti r-rigali u jgħin il-foqra. L-ispirtu tagħna nitu li naħsbu bħadd ieħor. U naħsbu ftit fil-prinċipji li forsi matul is-sena ma tantx ikolna żmien naħsbu dwarhom. Li kulħadd lumenu jagħmel paċi, kull hemm imħabba bejnietna u speċjalment anke pereżempju dawk in-nies għax-xjuħ jew irġiel xjuħ lumenu jiftakru fihom ukoll. Pereżempju ngħidu aħna naqra miġ-ġildin. Paċi, dik li sbaħħa ġew l-importanti l-ispirtu tal-Milit. Ispirtu ta' ferħu. Ferħ kbir, paċi, u li nieħu pjaċir ħafna, iktar minn festi oħra, mhix għax tal-bambin, imma n-nies donnhom ikunu ħappi iktar minn festi oħrajn. Ġebra ta' familja. Ferħu. Tita' qatt flimkien. Ġebra ta' familja ferħu spirtu. Għal-familja li. Għal-familja, ferħu. L-iktar ħaġa il-familja naħseb, l-familja tkun flimkien u għattaw il-Milit flimkien. Spirtu tal-Milit u jitlu ħafna l-belt u x. Ja, le, l-spirtu tal-Milit xaħja sabiħa, kħati naħi flimkien, jisir praċi u għara rifqu. L-spirtu tal-Milit fisser ferħ, l-ħaġa u faċi fil-familja naturalment. U ġivi dik laqda l-forsi ma tantx jkun fiha matul is-sena kollha. Spirtu tal-Milit tkun maqgħud mal-familju, tieħu pjaċir bil-pessi, tiġbor it-tfal miegħek, tmur għandhom, tagħmel xikla u tisma' pereżempju qosi tagħhom f'sillejn ukoll. Ta' ferħu. Aqda u paċi. Ha, ta' ferħ kbir. Li fejna fina? Immorru l-Knisa u jew nixu l-affarijiet ukoll, regali. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm
Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Sabi ħafna nisperat ikuħat ikun iħat fispieti tapaċi, xbibarija. U għaz min ta' ferħu għax niftakru ma' li twila ġesu għalina biex jibdina u jisalvana. U għaz min li natumu taħna ninaqdu l-kol ikun jemxi differenza bejnietna min sibu l-opportunita li nerġaw ninaqdu. Ferriħi ju. Torbiċi ta' l-ħwina timżajnin u toro u tisma dak il-kant. Jistħol, jistħol l-spirtu ġafija, nħu pjaċi. L-spirtu tal-mlita li jgħu għali taqsam li kollok, mill-li bambri kullu profdilek, u tiħu pjaċi jiru, minna l-matati fastidju l-ħad. Li l-spirtu tal-mlita huwa, li ġurġnata tal-dik il-ġimgħa tal-mlit, kulħadd jinsa differenzi ta' bejnietu, kien kbar u żgħar, u ngħidu l-proxmu tagħna mill-aħjar li nistgħu. L-ispirtu tal-miliet jiena fl-opinjoni tiegħu għadda tal-familja, kulħadd miġbur flimkienek, kulħadd sintendi l-iktar importanti illi wieħed iqer u jitqarben iktar ħossu kuntent u nilatu rigali xurxin, però l-importanti l-għadda tal-familja nara jiena. U naddu għall-aħħar parti tagħna il-programm li ħan iddedikawh biex niddiskutu xi punti mill-ittri li rċevejna mingħand JA minħal Qormi. Hawnhekk biex jiddiskuti magħna għandna l-Fader René Camilleri. Għażilna dritta minħabba li għandha rilevanza kbira għal l-avveniment biex ngħidlek importanti bħalissa l-miliet it-twiliet ta' Kristu fina. Fader Camilleri, meta ngħidu li bentha Alla sal-bniedem huwa mal-fostna, inkun qegħdin nistqarru misteru tal-fidi tagħna. X'importanza għandu għalina li nsara dal-misteru tal-fidi? Jistaqsina ġej minħal Qormi. Eżattament, Paul, għadna kemm segwejna flimkien anke dan il-vox pop u vera. Jien naħseb illi il-miliet huwa festa antika. Huwa festa li probabbli anke għal mument li fih niċċelebrawha tant intrabtu magħha tradizzjonijiet. U tant hija festa li ntuha kulur, speċjalment kulur sentimentali. U jiena naħseb illi importanti li t-tradizzjonijiet nibqgħu nħarsuhom, jibqgħu hemm, jiġifieri dak li nagħmlu soltu fil-miliet. Però naħseb ukoll jiena li wasal iż-żmien li llum ċerti affarijiet nirrevedhom u nagħmlu ftit eżami fuqhom. Speċjalment kif qegħdin nippreżentaw din il-festa, din il-ġrajja. Naħseb jiena wasal iż-żmien li nieqfu nibnu wisq fuq l-emozzjoni, fuq is-sentimental, li nieqfu nippreżentaw biex ngħidlek jekk tippermettili il-Ġesu bambin fil-grotta. Mhux qed ngħid illi dak ma baqalux skop. Ma ridux tifqgħu hemmhekk. Imma qed ngħid illi huwa importanti llum illi nibdew naraw ftit da Kristu x'ifisser għalina. U da qed ngħidu għaliex għax nibża jiena, forsi qed narah jinbiż dan, imma nibża li hemm il-periklu li mill-miliet qegħdin nagħmlu biss festa ta' tfal. U allura nispiċċaw, naqgħu niċċelebraw dak li ċelebrajna s-snin li mgħoddija s-sena l-oħra, qegħdin niċċelebraw storja ta' 2000 sen ilu. U ma nindunawx illi qegħdin f'dinja li lilna qed titlobna x'inhu s-sens ta' dak li aħna qegħdin niċċelebraw, speċjalment x'inhu l-Kristjaneżmu. U l-fatt xi ħtieġa kien hemm li Alla jsir bniedem li huwa l-misteru li qed nikkonsidraw. Eżatt, huwa l-messaġġ ċentrali tal-Kristjaneżmu għalien, mhux veru il-miliet li Alla sar bniedem. U meta ngħid Kristjaneżmu, x'qegħdin nifhmu? Aħna kultant okej, naraw ħafna sinjali pożittivi u tajbin anke fost dawn il-ħafna affarijiet li semmew in-nies li għadna kemm smajna. Però li nixtieq ngħid jien huwa dan kemm importanti li l-Kristjaneżmu nifhmu illi l-ewnet mhuwiex Kristjaneżmu irħis.
u kristjanezmu li la darba alla daħal fil-ħajja tagħna bnedmin u l-istorja tal-umanità qed jitlob minn għandna għażla. Għażla ta' ħajja. Ma nistgħux aħna llum bħala knisja nibqgħu nippreżentaw kristjanezmu taħt forma ta' assistenza soċjali, kristjanezmu taħt forma ta' karità. Dawn huma kollha sinjali tajbin nerġa' ngħid li jsiru partikulari. Imma mhumiex speċifikament il-kristjanezmu kollu kemm hu fis-sens illi llum qegħdin f'dinja fejn tant nies jagħmlu karità u mhumiex insara. U allura jiena nistaqsi x'inhi dik ix-xi ħaġa iżjed li aħna bħala nsara id-dinja tal-lum qed titlob minn għandna. Da Kristu li daħal fil-ħajja tagħna bnedmin u Alla li daħal fil-ħajja tagħna ta' bnedmin, x'qed jitlob minnha? X'inhi di l-għażla? Possibbli jiena nistaqsi huwa pożittiv li aħna nagħmlu paċi fil-ġranet tal-miliet, huwa pożittiv li jieqfu l-gwerer kemm trid. Imma jiena nistaqsi possibbli l-għażla li Kristu jpoġġi quddiemna hija li nieqfu għal ftit wara l-ewwel tajja n-nar kollox kif kien. Xi fisser meta ngħidu li Kristu jamar fostna bħala Alla bħala bniedem u ġo fina? Appuntu illum għandna x-xjenza u x'vera, x-xjenza għalmitna ħafna affarijiet anke fuq il-ħolqien, anke fuq il-bniedem f'din l-istorja tiegħu fil-ħolqien kollu tal-pjaneti, fl-univers kollu. Aħna nemmnu illi fuq dal-univers illi ħaħsib dan il-proċess ta' ħolqien hemm Alla. U Alla tant ħabb il-bniedem, aħna lill-Alla ngħidulu għani fil-ħniena, tant ħabb il-bniedem li resaq leh u resaq leh għaliex, għax il-bniedem fl-umanità tiegħu kien qabad titriq tan-niżla bħalma għadu jaqbad titriq tan-niżla. Alla sar bniedem l-iskrittura tgħidilna fil-milja taż-żmien, jiġifieri meta kien il-mument tajjeb Alla tant avviċina l-bniedem illi inkarna. U l-messaġġ għalina minn dan il-misteru tal-inkarnazzjoni huwa proprju dan. Kif illum il-Knisja qed tinkarna? Ma nistgħux aħna llum ma ngħidu xejn ġdid fuq din il-ġrajja. Ma nistgħux aħna llum nibqgħu ndoqqu l-istess diska ta' senilu u tal-imoddi fuq il-ġrajja li Kristu sar bniedem. X'inhu dak il-ġdid li aħna lil bniedem tal-lum qed ngħidulu biex niċċallenġjawh, biex nisfidawh, ħalli lil Kristu jiftaħ qalbu għalih u jaċċettah. Ringrazzjaw il-Fader Rene Camilleri għal dawk l-ispjegazzjonijiet li tagħna dwar l-espressjoni li bint Alla sar bniedem mar fostna u aħna nawguraw li Kristu mhux biss jitwieled fil-grotta li għandna ġewwa d-dar imma jitwieled b'mod partikolari fina u anki permezz tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Aħna nkunu magħkom bħalhom tinti fl-istess ħin, anzi mhux fl-istess ħin imma fil-11 u nofs nesin 5 ta' filgħodu ħatkun edizzjoni speċjali x'għandira diretta fil-11 u nofs nesin 5 ta' filgħodu nhar il-Miriet. Sadattant nixtieqilkom fis-sem sħabi hawnhekk il-kollaboraturi ta' dan il-programm, id-direttur u l-koordinatur tal-programm nixtieqilkom paċi u ġid għal żmien il-Miriet. Nisalmilkom.